Il-pazzjenti tal-kanċer li jkunu għaddejjin minn trattament mediku jgħaddu kemm minn tbatija fiżika kif ukoll minn dik psikoloġika. Mill-att mediku l-pazzjent iħalli f'idejn it-tobba u l-mediċi, iżda mill-att ieħor wieħed jista' jirrikorri għal bost ta' servizzi għajnuna fosthom dik li tissejjaħ bħala terapija komplimentari li taħdem id fit mat-terapija medika. Iltqajna mat-terapista komplimentari Marika Fleri li lal dawn l-aħħar snin taħdem ma' pazzjenti tal-kanċer nies li jkunu ġarbu it-telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom u oħra li jkunu għaddejjin minn tbatija oħra hija toffrilhom terapija ta' riflessoloġija. Riflessoloġija hija terapija tal-mess, ġifieri inti qed tagħmel tip ta' massaġġi mhux eżattament biex nispjega ġifieri, qed taħdem fuq is-sajn. L-iżjed tista' taħdem anke fuq l-idejn, l-udnejn, l-wiċċ, imma l-iżjed aħna naħdmu fuq is-sajn. U s-sajn hija mappa tal-ġisem kollu meta inti qed tidħol fit-teorija tar-riflessoloġija. U inti qed tmiss ċertu punti fuq is-saqajn li rappreżentaw organi u anke partijiet tal-ġisem. U l-għan tagħha hija li jġib lill-persuna f'bilanċ. Terapija oħra hija dik li fiha jintuża ż-żejt essenzjali li jittieħed minn pjanti siġar u fjuri meqjusa bħala aromaterapija fejn bis-sens tax-xamm it-terapija takkumpanja lill-pazzjent għal kuntatt man-natura. Fleri qaltilna li hemm domanda kbira għal dan it-tip ta' servizz e kif lill-pazzjent huma ma jarawhx darba biss iżda jibqgħu jakkumpanjawh tul il-vjaġġ kollu ta' mart jew tbatija oħra. Tkellimna wkoll ma' Claire Buzzottili li għal dawn l-aħħar 10 snin tuħul kura kontra il-kanċer u ila 7 snin tmur għat-terapija komplementari. Trattament aromaterapija jgħinek tħuħsib il-benessere tiegħek. L-appuntamenti tiegħek kollha ma jkunux dejjem l-isptar. L-isptar joħloq ċertu tensjoni, imma meta tkun sejjer għal xi servizz bħal dan joffrilek wens. Huwa tajjeb għall-ġisem biex jgħinek tirrilassa, biex jgħinek tħossok aħjar. U huwa tajjeb anke psikoloġikament il-fatt li jiena wara li mmur għall-trattament ta' aromaterapija, riflessoloġija, massaġġ u nistrieħ u norqod wara norqod tajjeb. Ġiġa jkun qed jgħinni ħafna. Marika Fleri saħqet kif meta jkun hemm bżonn ta' aktar għajnuna professjonali dwar is-saħħa mentali, il-pazzjenti jiġu riferuti għas-servizzi meħtieġa.